Nilqakom lura l-programm Pjazza, wasalna t-tielet parti ta' dan il-programm, it-tielet suġġett wara li kellna żewġ ministri qabel u l-bieraħ għal min segwa l-aħbarijiet Ċentru Tas-Saħħa Ġdid f'Raħal ġdid se jagħmel differenza kollha mhux biss għal dak kollu li wieħed jistenna li jirċievi fil-polikliniċi li għandna mifruxin ma' Malta kollha, iżda wkoll se jintroduċi l-kunċett ta' ċentru għal prevenzjoni fejn hemmhekk iċ-ċittadin se jingħata gwida individwali għal għajxien aħjar. U biex nitkellmu dwar dan iċ-Ċentru Tas-Saħħa Ġdid li se jiġi żviluppat minn għalija fil-żona ta' Schreiber fil-Raħal ġdid, għandi miegħi fl-istudio l-Sur Renzo De Gabriele, Kap Eżekuttiv Primary Healthcare, u l-Rej Fuscerri mid-Diviżjoni Fondi Programmi Unjoni Ewropea. Mhux dan il-proġett huwa se jkun kofinanzjat mal-Unjoni Ewropea fejn 80% tal-fondi se jiġu mill-Unjoni Ewropea. Ekku, ġifieri dan fondi tal-Unjoni Ewropea hemm diversi, wieħed mill-fondi li għandna li aħna namministraw huwa joffri dat tip ta' għajnuna, dat tip ta' żvilupp u fil-fatt dal-proġett huwa proġett li ġie magħżul biex bekk ikun jista' jibbenefika minn dawn il-fondi allokati. Hemm il-fuq minn 26 miljun euro li ħajġu allokati għal dal-proġett, sintendi magħhom titiżżid imbagħad il-kofinanzjament 20% tal-Gvern Malti u mbagħad l-ispejjeż l-oħra li ma jkunux eleġibbli. Hawnhekk qed nitkellmu fuq proġett ta' madwar 40 miljun euro, 39 miljun euro, illi 26 miljun euro minnu huwa fondi li ġejjin mill-Unjoni Ewropea permezz ta' diversi inizjattivi li ħajġu mwettqin. Interessanti. Il-Kap Eżekuttiv tal-Primary Healthcare, Renzo De Gabriele, u interessanti li ftit tal-żmien ilu inti ġejt magħna hawnhekk fi-studio fejn ħabbart li kien hemm l-intenzjoni li tiftħu il-call center importanti biex ikunu moqdi aħjar ċittadini f'dak li għandu x'għasam ma' servizzi mogħtija fil-polikliniċi jew inkella ċ-ċentri tas-saħħa. Kien hemm żvilupp hux hekk? Ekku, ġifieri mill-bieraħ fil-fatt bdejna dan il-call center, ġifieri hemm 5 ċentri tas-saħħa li diġà huma qabdin mal-call center u n-nies kif jiċċemplu l-ċentru tas-saħħa rispettiv tagħhom għandhom din l-option li jekk irdihom l-appuntament jistgħu jafsu l-numru indikat u jidħlu mal-ewwel il-call fil-call center u biex jingħatu għalhom l-appuntament minn hemmhekk. Ovvjament ħafna inqas dewmien jistennew fuq it-telefon għaliex hemm ovvjament l-istaff neċessarju biex jiħendili għal dan it-tip ta' calls u allura għandek inqas dewmien u inti tinqed aktar malajr. Ġifieri l-aċċessibilità żdiedet. Fi żmien ftit li ġejjin ħaniftħu l-aħħar 3 ċentri wkoll biex jiġu kollha konnessi li baqa' sa nikkonnektjaw il-Raħal ġdid, il-Furjana u l-Mosta. U jkollna ġifieri l-ġimgħa d-dieħla jkollna kollha il-linkjati ma' dan il-call center. Ġifieri hija parti minn li qegħdin nitkellmu llum ukoll għall-kura primarja hija wkoll milestone importanti fil-kura tas-saħħa Malta. Dan il-programm jarawh in-nies. 231, 231. Dak huwa l-call center. Eżatt, li jiftaħ bejn 7 ta' jkollkom it-telefonati biex jużaw dan il-call center. Bejn 7 ta' filgħodu u l-5 ta' filgħaxija. Però anke min iċempel ġo ċentri tas-saħħa li s'issa huma mqabbdin, ġifieri semmejt kollha prattikament barra dawk it-tlieta li semmejt, ukoll kif mal-ewwel ġifieri nies ħajindunaw għaliex għandhom l-option mal-ewwel ħajsimgħu li jekk inti trid tagħmel appuntament tafas in-numru u jqabduk mal-call center awtomatikament. Vera inizjattiva vera tajba ħafna. Mela, dan iċ-ċentru ġdid li se jinbena fiż-żona Schreiber se jkun l-ewwel wieħed tax-xorta tiegħu għal fatt li se jkun ukoll dedikat għall prevenzjoni. Spjegalna ftit. Ekku, ġifieri dan huwa kunċett ġdid, ġifieri dan mhux qed ngħidu ċentru tas-saħħa ġifieri bdejna ieħor jew pereżempju għax Raħal ġdid żgħar u morna post ieħor. Permetti li qed nuru l-filmati tal-konferenza tal-aħbarijiet mal-Ministru Chris Fern fejn fis-sit propja fejn se jiġi żviluppat dan iċ-ċentru tas-saħħa. Skuża. Ekku, ġifieri dik iż-żona hemm pjan ta' riġenerazzjoni, però parti minnu huwa dan iċ-ċentru tas-saħħa. Però kif qed ngħid, ġifieri dan huwa kunċett ġdid fejn aħna rridu nagħtu ġifieri kura primarja tal-ogħla livell u ħanibdew ovvjament minn dan is-sit. X'qegħdin nitkellmu ġifieri barra il-servizzi li forsi nies mdorrijin jużaw fiċ-ċentri tas-saħħa tagħna ġifieri tat-tabib, tan-ners, tas-saġġi, podiatrija, fiżjoterapija, tat-tilqim, ġifieri dawn tan-ners, ġifieri barra dawn is-servizzi kollha, hemm ġifieri issa l-kunċett ġdid ta' fejn qed irresqu kura ta' l-ogħla livell lejn il-komunità u mhux taċċessa l-Mater Dei. X'qed infisser? Ġifieri ħajkun hemm pereżempju sezzjoni ta' medical imaging fejn se jkun hemm mhux biss X-rays imma se jkun hemm ultrasounds, ħajkun hemm echocardiograms li huwa tip ta' ultrasound biex tara l-qalb.
Ħajkun hemm ukoll bone density, ġifieri dan hemm medical imaging center fih. Ħajkun hemm dental clinic, ġifieri fejn aħna nafu li fil-kura primarja fis-snin li għaddew kien hemm dan is-servizz però ma kienx baqa' jingħata, aħna qegħdin nerġgħu nresquh fil-kura primarja. Hemm servizzi ta' prevenzjoni kif semmejt inti, ġifieri lifestyle clinics fejn aħna għaliex il-kura primarja hija wkoll prevenzjoni mela inti tipprevjeni milli inti timrad. U allura lifestyle clinics biex aħna nagħmlu check-ups lin-nies biex jistgħu jkunu jafu informati fuq il-stat ta' saħħithom u nipprevjenu li jiġuhom il-mart. Sexual health clinics nafu kemmi anke kienet fl-aħbarijiet dawn l-aħħar. Forma totali ta' sistema. Eżatt. Ġifieri anke gymnasium u rehabilitation center, ġifieri b'ġim li anke jużawh l-istaff. Dan huwa l-kunċett globali. Insemmu dementia clinic tissemma wkoll, ġifieri għandna dementia clinic. Mental health tissemma l-importanza ta' mental health. Ġifieri all the services, il-kunċett ta' kura primarja, all the services under one roof, one stop shop, u mhux tiġri minn post għal ieħor. Servizzi. Sptar żgħir. Ekku, sptar żgħir għandna anka solar pratikament 3 kwarta solar ta' operazzjonijiet cold cases ngħidulhom aħna. Ġifieri għax illum kif wieħed jaf m'għadniex pereżempju tagħmel operazzjoni tal-ftuq quddiem xi jumejn li tal-isptar, illum għandna daw day surgeries. U hemmhekk ħajbdu jsiru day surgeries. Qed nitkellmu li bejn wieħed u ieħor terz tal-popolazzjoni ta' Malta se tinqeda minn dan iċ-ċentru għaliex bejn wieħed kemm ittaffi minn full pressjoni ta' Mater Dei. Ekku. U l-Mater Dei jintuża għal operazzjonijiet aktar serji. Ġifieri minor ops solar ukoll sħiħ dedikat għal operazzjoni tal-ftuq, għal gastroskopies u testijiet tal-istrumenti, orthopedic interventions tal-ortopedija, ġifieri gynecology, surgery, ġifieri impressjonanti. Hemm ħafna għalhekk ovvjament kif qed ngħidu proġett ta' 40 miljun, ġifieri mhuwiex ftaħt mhux ftaħt klinika żgħira. Mela, nisimgħu l-Ministru Chris Fern. Nemmnu li ħafna mill-mart li llum is-soċjetà tagħna ssofri bih, ħafna minnu jista' jkun prevenibbli. Allura mhux biss wieħed irid jagħmel appelli kif dejjem nagħmlu, imma rridu issa wkoll nagħtu kur individwali b'mod professjonali biex il-pazjenti tagħna nkunu nistgħu niggwidawhom għal dak li huwa l-aħjar ħaġa li jagħmlu f'ħajjithom biex inaqsu l-mart kemm jista' jkun. Rejfil Xerri, il-mistoqsija biex nikonkludi jadi, aħna mdorrini li l-Ewropa, l-fondi tal-Ewropa nafuhom għat-toroq. Però din id-darba bis-serjetà naraw investiment Ewropew f'ċentru tas-saħħa jew ċentru bħal dan li qed jiġi żviluppat Josh Schreiber għal benefiċċju tal-Maltin. U dan mhux biżżejjed, ġifieri hemm diversi fondi oħrajn tal-Unjoni Ewropea li forsi aħna ħafna drabi ma nagħtux l-importanza mistħoqqa lilhom. Ta' min isemmi li hemm 130 miljun euro għas-settur tal-bidja. Hemm 29 miljun euro għas-settur tas-sajd, jew inizjattivi marbutin mal-marittimu. Hemm ukoll diversi inizjattivi oħrajn, diversi fondi oħrajn, ġifieri ta' min wieħed xi darba jidħol anke fid-dettall. Fejn aħna ħafna drabi nitfgħu il-keffa tal-fondi tal-Unjoni Ewropea f'keffa waħda. U forsi nitfgħu l-attenzjoni tagħna fuq proġetti massiċċi, ir-restorazzjoni tal-iswar. Imma hemm diversi fondi oħrajn li qed imorru direttament fejn wieħed jista' jagħti u jħalli impatt anke fuq iċ-ċittadin. U għaldaqstant wieħed inħeġġu biex jagħmel anke kuntatt mad-diviżjoni tagħna jew mas-segretarjat tagħna biex bekk ikun jista' jikseb informazzjoni fuq il-fondi kollha allokati għal Malta. Għax jista' jkun hemm assoċjazzjonijiet ukoll jista' jibbenefikaw. Ġifieri kwalunkwe organizzazzjoni, jekk hux gvern jew privat jew hemm fondi. Ħadd pjaċir nisma' anke lill-Ministru Abela fl-intervent li kellna qabel fejn semma żewġ inizjattivi, semma l-investimenti li qed isiru anke għall-Pulizija u għall-Armata. Ta' min jgħid li Malta għandha 93 miljun euro fondi tal-immigrazzjoni tal-Unjoni Ewropea biex jindirizzaw propja dan li għandhom bżonn, ġifieri l-equipment li qed jixtri l-gvern propju għall-Armata u għall-Pulizija. Ma għandek memorja tajba ħafna bil-ċifri. Mela, grazzi ħafna lil Renzo De Gabriele, Kap Eżekuttiv Primary Healthcare u Rejfil Xerri mid-Diviżjoni għal fondi programmi Ewropej. Għana se nidu pawża ta' ftit sekondi li ġu lura nitkellmu dwar il-Karnival 2017 li jibda din il-ġimgħa.